Sejħat li Sur Joe. Iva Erik, irrid inkellmek għaddi. Ma nara xi ħaġa? Poġġi bil-qiegħda. Ħan nitkellmu daqsxejn bil-kwiet. Sinjal nara xi ħaġa nara. Erik, is-snin li lek taħdem magħna fil-kumpanija, il-kol kemm aħna hawn inqisuk bħala bniedem bieżel. Mela qed tajt li ħaqni promotion. Fuq hekk irid inkellmek. Ġifieri waslet il-promotion? Mhux eżattament, Erik. Affett ħawwadni ta' Sur Joe. Ħabad tajjeb tafx għax qed inħawdu lil xulxin. Ma xi ġifieri? Ara Erik, inti tafx tip ta' bniedem jiena bla kantunieri u dak li għandi ngħidlek naqbad ngħidulek mingħajr ħafna kliem żejjed jiena. U qed ngħidlek jiena għax qed ninkludu wkoll id-diretturi tal-kumpanija. Inkwitati ħafna bik aħna. Inkwetati meta għadek kifet li tikkonsidrawni bħala ħaddiem bieżel. Ma jekk innotajt użejt il-kelma bieżel, kieku rrid infaħrek 100% kont inżid kelma oħra, eżemplari. Ġifieri Sur Joe qed tajt li jiena m'iniex ħaddiem eżemplari? Qed tajda inti stess. X'nagħmel ħażin jien? L-attitudni tiegħek fuq ix-xogħol hija inkwetanti ħafna. Taħseb wisq ar-rasek int. B'daqshekk x'fiha ħażin? Niskull li fiha ħażin. Hawnhekk iridu naħdmu bħala tim. Mhux kulħadd jaħdem ar rasu kif qiegħed tagħmel int. U mhux sew ma tagħtix każ il-kollegi tiegħek fuq xogħolok int. Titkellem biss tal-interessi tiegħek. Isek tgħix waħdek inti bisaw. Żgur li ġew ixewxu kontrija dawk li inti ssejħilhom kollegi tiegħi. Sur Joe kun naf li jiena u ġew m'għandix kollegi, jien niġi nagħmel xogħli u l-ewwel jien u t-tieni jien. Lili dejjem hekk kalmuni. U ħsibt jak innifsek, għax ħadd mhux se jaħsillek wiċċek biex tkun aħjar minnu. U fuq kollox dik id-darba meta provajt ngħin, battewili bil-kuntrarju. Kieku naħsibha bħalek kieku ili li żarmajt jien. Jien m'iniex magħmulek Sur Joe. Erik m'intix tgħix waħdek, trid taħdem għal ġid ta' ħaddieħor ukoll. Lili dejjem għalmuni biex nar l-interessi tiegħi l-ewwel qabel kollox. U x'qed tajt li jien naħdem għal rasi. Hekk se nibqa' nagħmel għax hekk inħossni komdu. Possibbli se twebbes rasek daqshekk fl-egoiżmu sfrenat tiegħek. Egoiżmu sfrenat naqra ibsa l-kelma. U meta ninduna ġew illi quddiemek għandek żagħżugħ, nagħmilha d-domanda. Huwa egoiżmu sfrenat jew hija ħerqa biex dan iż-żagħżugħ fil-post tax-xogħol u fis-soċjetà jasserixxi lilu nnifsu. Jiena naħseb illi ż-żagħżagħ tal-lum għandhom dan il-bżonn illi aħna stess qed nimbuttawhom għalih. Qis li ssir xi ħaġa, qis li tkun inti, qis li tasserixxi lilek innifsek, qis li tilħaq tavvanza m'għandhomx tort jaħsbu fihom infushom. Li jiena navvanza huwa valur. Allura mhux egoiżmu. Li jiena ma naħsibx f'ħadd ieħor nagħmel żball, allura mal-valur li navvanza irrid inżid valur ieħor. Illi jiena mal-avvanz tiegħi igawdi ħadd ieħor ukoll. U naħseb hawn Erik dan li jrid jitgħallem. Imma du żgħir huwa għandu ċans jitgħallem, jiġifieri inti għamiltlu ġa aċċetta lih li ma tistax taħseb fik innifsek biss. Trid taħseb f'ħadd ieħor. Pereżempju Erik, iggustajtu jien qal dak il-proverbju Malti li jgħidu kulħadd, ħadd ma jaħsillek wiċċek biex tkun isbaħ minnu, jew kellha aħna ngħidu ħadd ma jgħidlek aħsel wiċċek biex tkun isbaħ minnu. Ħadd Erik ma naħsibx. Għax Alla ħares fi żwieġ il-mara ma tkunx tixtieq lir-raġel aħjar minnha u r-raġel ma jkunx jixtieq lill-mara aħjar minnu. Jiena naħseb illi hawn ħbieb illi verament jixtiequlek il-ġid u kważi jaslu biex jixtiequk aħjar minnhom. Dan il-valur li rridu nitalmu fis-soċjetà tagħna jista' jkun li qed nagħmlu insistenza wisq fuq aħseb fik innifsek, qis li tavvanza, qis li timxi l-quddiem. Tajjeb li nagħlmuhom dawn liż-żgħażagħ tagħna, li tfal żgħażagħ tagħna, imma jeħtieġ li nagħlmuhom ukoll aħseb ħadd ieħor għax wara kollox
Jekk tavvanza inti biss u ħadd ieħor jibqa' lura, mhux se jkollok sodisfazzjoni. Jekk tavvanza int u tara l ħadd ieħor mhix il-qudiem ukoll miegħek, ħajkollok sodisfazzjoni f'qalbek. U din it-talima li toħroġ mill-Vanġelu tal-Ħadd. Ġesu kellu l-istess tentazzjoni. Jiena nista' naħseb għal rasi, nimxi l-qudiem, kulħadd jgħidli proset, inkun popolari, insir sinjur. Dik it-tentazzjonijiet fid-deżert dawk li kienu. Anzi x-xitan qallu jekk li biħlilek innifsek lili, jiena żgur nagħmlek l-iktar bnedem famuż, l-iktar bnedem sinjur fid-dinja. U Ġesu qal le, jiena ma ġejtx għalija nnifsi, imma ġejt għall-oħrajn. Din it-talima li rridu nieħdu. Aħna forsi ma nistgħux ngħidu bħal Ġesu jien ma ġejtx għalija nnifsi, jiena ġejt għall-oħrajn. Għax Ġesu jgħidilna ħobbu lill-oħrajn, ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Iridna nħobbu lil nafusna. Ma jridilix inħobbu lil nafusna biss. Irrid naħseb fija nnifsi. Dak huwa valur. Imma rrid naħseb ukoll fl-oħrajn. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu raġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn. Mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu: jekk inti bin Alla għajt lil din il-ġebla ssir ħobs. Wieġbu Ġesu: hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu floli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan: natik is-seta' fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jien nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu: hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla inxteħed minn hawn l-isfel għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġbu Ġesu qallu: jingħad iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt.